Jina nħobnejt illi Arkafort enu li Richmond tasal flera digitali. Matul dan iż-żmien huma għenuna intejbu il-servizzi tagħna biex aħna nkunu nistgħu naħdmu b'mod aħjar b'ħafna iktar servizzi digitali biex ngħinu lill-klijenti tagħna ikollhom aċċess iktar faċli biex jilħquna u nkunu nistgħu ngħinuhom. Għandna bżonn li nissapportjaw l-impjegati kemm bir-riżorsi interni tagħna kif ukoll bis-servizzi li joffru Richmond Foundation. Grazzi għas-servizz ta' Healthy Minds Work, l-impjegati tagħna jistgħu jsibu support f'kull ċirkostanza li jkollhom bżonn. Nemmnu li din hija importanti ħafna għaliex biex aħna nkunu nistgħu nagħmlu xogħolna sewwa, importanti li l-impjegati tagħna jkunu kuntenti u jkunu qegħdin jieħdu ħsieb tagħhom infushom. Naħseb l-isbaħ ħaġa ta' din il-kollaborazzjoni hi illi kull meta kellna bżonnhom dejjem sibnihom. Is-servizzi teknoloġiċi huma essenzjali, ma nistgħux ngħaddu mingħajrhom u l-fatt illi jirrispondu mal-ewwel għalina hija xi ħaġa ta' importanza kbira.